Stejjer ta' klieb. Aqra l-kelma f'sillabi u wara għidha sħiħa. Fl-aħħar tisma' r-risposta tajba mingħand l-għalliema. Annimali. Għalilhom. Jisimha. Ħammiġlu. Ġo x-xibka. Premjijiet. Ħataflu. Missieru. Periklu. Jmelles. Għalaqna. Iżżersqet. Rifisslu. Għaddejja. Weġiba. Hula hoop. Żurżieqa. Nirbaħa. Irrumblat. Midalji. Jitkellmu. Dawwarhom. Magħluqa. Ħallelin. Idejquni. Dalgħodu. Ġurati.
Iweġġa' ferħana rifisli mimlija joqogħdu jeħodhom imqarras sakruhom jaħasra ħallih widnieh imbagħad miegħu tuġaw ngħaġ uġigħ idaħħalhom fil-bogħod